Ġi inawgurat il-proġett tax-xogħol ta' restawr li sar fuq it-Torri ta' Sant'Agata Ta Sdieri li huwa magħruf bħala t-Torri l-Aħmar fil-limiti tal-Mellieħa. Ix-xogħlijiet saru kemm fuq barra kif ukoll fuq ġewwa b'investiment ta' 360,000 euro. Il-proġett tat-Torri l-Aħmar sar b'kollaborazzjoni mal-għaqda mhux governattiva din l-Art Ħelwa huwa finanzjat minn Fondi Ewropej u ko-finanzjat mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Tneħħew affarijiet bla valur storiku li kienu twaħlu mal-faċċati tat-Torri u saru interventi fuq konsenturi u bdil ta' ġebel li deterjora jew li kellu ħsarat. Fuq ġewwa tat-Torri sar xogħol estensiv fuq il-ħitan, restawr tal-art u restawr tal-aperturi u mezzi ta' sigurtà oriġinali. Kif ukoll ġew installati sistemi ġodda ta' dawl u sigurtà. Il-President tal-għaqda din l-Art Ħelwa Ix-xogħlijiet tkellem dwar ix-xogħol li tagħmel l-għaqda. Din l-Art Ħelwa ilha 55 sena tagħmel xogħlijiet bħal dawn u tagħmel kampanja favur kemm dawn il-monumenti storiċi u kemm favur l-ambjent naturali u urban ta' pajjiżna biex nollu l-arfin u biex nollu l-għożza tal-postijiet. Il-ċermen tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Dr. Gavin Gulija qal li 4 minn kull 10 turisti ifittxu destinazzjoni li toffri esperjenza kulturali u storika. Skont il-Kommissjoni Ewropea, il-kultura u l-istorja tirrappreżenta 40% tat-turiżmu totali. U allura 4 minn 10 turisti jażlu destinazzjoni li hija bbażata fuq esperjenza kulturali kif ukoll storika. Il-Ministru għat-Turiżmu Ġulja Farrugia Portelli qalet li dan it-Torri jattira leħ madwar 30,000 turist u x-xogħol li sarlu jippreserva l-wirt storiku għal ġenerazzjonijiet futuri. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinġo Azzoppardi qal li proġetti bħal dawn jilħu żewġ miri minn 5 li semma l-Prim Ministru Robert ABELA bħala direzzjoni li se jkun qed jieħu l-Gvern fis-settur tal-wirt nazzjonali.